siġar u lolli immur sabiex naqla lejxin spiċċalu li jaħdmu fl-bliet l-aħħar bidwin f'wit il-għasel u jien. Jinslu f'wit il-għasel f'dawk il-ġranet kbir nisa l-passiġġati jiġu għal-mistri Rabas dingat bis riserva għall-isniter wal-klim tal-kaċċaturs min il-gamin. wara l-maħnit naħdem fi skit l-aħħar bidwin f'wit il-għasel jinslu f'wit il-għasel f'dawk il-ġranet kbir nisa l-passiġġati jiġu għal-mistri qalbi puxxa fjuri satan minn ġolbla jinslu f'wit il-għasel jiġu nar taħar kien staġun xat kemm batal frott u għallit miti xibret dawn l-aħħar jiem kont li tajjin wara l-maħnit naħdem fi skit l-aħħar bidwin f'wit il-għasel U prost demmek lil-Xanis u lil-Dario. Duetti ħon interessanti waqt il-program tana. Xanis, kif qed tfassa? Eċitata, kemmel. Eċitata u tajba ħseb wara mintix. Brava ħafna. X'fissret għadik hekk din l-esperjenza? Ħadd pjaċir? Inti kien ibeżżak dak ukoll fil-manager jew le? Ma kienx ibeżżak tajjeb, mela orrejt, mela nħallu hawn. Igwidak tajjeb. Tajjeb. Ek, terġa' tieħu sem, kollok tieħu sem, il-fatt li kantajt ma' live band hekk ħadd pjaċir? Mikrofonu? Ħadd kosti nkanta ħafna magħhom u kelli xewqa li nkanta ma' Dario Bezzina u tajt Tara, grazzi għal The Entertainers kemm ħelwa. Għandek fan, Dario. Nixtieq ngħid grazzi lek ukoll, ovvjament għal qajt l-istedina. X'hekk xajdina dwar Xanis, Dario. Mela, il-Xanis ninsegwija minn mintu kienet iżgħar milli if taftit kliem imma xin tiftaħalla biex tkanta taġġeb l-udjenza li kull min qed jismaħha. Hija kantantora li tkun. Iffukata wkoll fuq dak illi tagħmel. Tajjeb ħafna.